Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li llum pajjiżna għandu Ministru tal-Finanzi ffukat bi pjan li fih inqas politika partiġjan iżda ferm aktar serjetà minn dak illi rajna fil-passat. Għal darb'oħra l-Prim Ministru reġa' konferma li r-roadmap li wieħed il-Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali se jkun qed jitwettaq kollu xorta waħda għal volja s-sitwazzjoni finanzjarja kienet differenti minn dik li għalinna l-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat qal li llum għandna serħan il-moħħ hekk kif il-finanzi pubbliċi mhumiex qegħdin fidejn minnu medi bil-logħba politika iżda fidejn persuni tekniċi u kompetenti. Qal ukoll li l-logħba politika tal-li toqgħod tippunta s-subajk lejn min kellu tort illi l-budget m'għaddiex is-sena li għaddiet hija logħba pwerili għaliex il-poplu llum iġġudika dwar min kien fuq in-naħa tajba tal-istorja ta' pajjiżna. Joseph Muscat iddeskriva l-Gvern Nazzjonalista preċedenti bħala wieħed irresponsabbli hekk kif ħabbar programm fil-budget li mbagħad laqas biss kien hemm flus ivvotati għalihom. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern diġà beda jnaqqas mill-piżijiet żejda li l-Gvern preċedenti tefa' fuq innifsu fost dawn il-piżijiet semma it-tnaqqis drastiku fil-paga taċ-Chairman tal-MEPA, kif ukoll fl-abbużi kbar li ġew żvelati fil-ħabs ta' Kordin wara li l-Gvern raqad fuq dawn l-abbużi. Joseph Muscat qal li jinsab konvinti li din is-sena gvern ġdid se jirnexxielu jniżżel id-deficit taħt 3%. Sur President, l-aħbar il-ħażina hija li d-deficit din is-sena jew is-sena li għaddiet anzi kien ogħla milli mistenni. L-aħbar it-tajba hija li s-sitwazzjoni ħad tkun ikkoreġuta din is-sena stess. Ħatkun ikkoreġuta din is-sena stess b'serjetà, sitwazzjoni fejn iva rridu niddiskutu mal-Unjoni Ewropea, konvint illi nistgħu inwasslu għal dawk id-deċiżjonijiet li hemm bżonn illi jittieħdu sabiex ninżlu taħt it-3% tad-deficit. Joseph Muscat qal li l-Gvern ġdid mhux se jkun qed jitfa' piżijiet ġodda fuq il-familji u negozji Maltin u Għawċin. Saħaq ukoll li dan il-Gvern se jaħdem sabiex ikun Gvern li jara fil-weġġat tal-familji filwaqt li jħares ukoll sabiex ikabbar l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kellu ħsieb li jerġa' jgħolli l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Gvern ġdid diġà beda l-proċess sabiex b'teknoloġija ġdida jkun jista' jraħħas dawn il-kontijiet. Dan kollu saħaq Joseph Muscat se jkun qed iħalli aktar flus fil-bwiet tal-familji u n-negozji, kif ukoll se jkun qed iħares aħjar l-ambjent u s-saħħa tagħna. Joseph Muscat saħaq li l-Gvern ġdid jemmen fis-settur privat u għalhekk se jkun qed iniedi numru ta' proġetti fosthom Cruise Liner Terminal u Yacht Marina Fgħawdex li se jkun qed joħloq xogħol Fgħawdex għall-Għawċin u jkabbar it-turiżmu f'din il-gżira. Nemmnu illi hemm numru ta' proġetti illi divers investituri Maltin u barranin huma interessati li jiżviluppaw f'dan il-post b'relazzjoni ħanamluha ċara mal-qasam marittimu. Gvern ġdid se jaħdem sabiex ikun hawn żewġ każinòs, wieħed f'Għawdex u ieħor f'Malta. Sostna li l-Gvern ġdid se jara li l-potenzjal tal-portijiet tagħna jintuża kollu filwaqt li jagħmel referenza diretta l-importanza kbira li Gvern ġdid se jagħti lis-settur marittimu f'pajjiżna. Joseph Muscat għamel ukoll referenza diretta l-ħsieb tal-Gvern li niedi proġett ta' Land Reclamation, proġett li għandu jsir bi ħsieb. Il-Prim Ministru konferma wkoll li l-Gvern ġdid se jraħħas it-tariffi tal-MEPA sabiex ikunu verament realistiċi u ma jaqtawx qalb il-familji filwaqt li jkomplu jinkoraġixxu żvilupp sostenibbli f'pajjiżna. Qal ukoll li il-Permanent Resident Scheme għandha tibda tiġi riveduta wkoll fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Joseph Muscat għalaq blajta illi ma' Gvern ġdid int min int tista' taħdem dejjem. Pożittiv għax nafu illi iva hemm il-problemi, imma nafu li dawn il-problemi mhux biss mhumiex insormontabbli, imma għandna pjan ċar dwar kif nelbuhom. U dan il-pjan mhuwiex għal xi 10 snin oħra, imma dan il-pjan ħajirnexxi din is-sena stess, fi ftit ta' xhur oħra. Fejn iva b'diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea, diskussjonijiet ma' dawk kollha konċernati, hemm impenn, hemm rieda soda li bitkabbir ekonomiku mingħajr proċessi ta' austerità baqal u permezz li konna is-sem sħiħ tal-kulħadd, kull min irid jaħdem magħna, inkluż skalla jrid
l-oppożizzjoni lesti biex nagħmlu minn dan il-pajjiż Malta li tkun tagħna lkoll.